ma ffirmaw l-ebda ftehim u tkellmu fuq baħar jiċċaqlaq fil-bidu ta' Diċembru ta' 30 sena ilu. Bejn it-2 u 3 ta' Diċembru tal-1989 il-President Amerikan George Bush u s-Segretarju Ġenerali tal-Unjoni Sovjetika Mikhail Gorbachev iltaqgħu fuq il-bastiment Sovjetiku Maxim Gorki fil-Malta Summit, ftit il-barra minn Birżebbuġa. Bosta jqisu din il-laqa bħala waħda li rat it-tmiem tal-Gwerra L-Bierda, għalkemm bosta jsostnu li l-effetti ta' din il-gwerra sikta iżda perikoluża għadhom jinħassu sal-lum. Din il-laqa seħħet ġimgħat wara il-waqa tal-ħajt ta' Berlin u bdiet era ġdida ta' dialogu u paċi bejn iż-żewġ potenzi tad-dinja. Nassigura li l-President tal-Istati Uniti li mhu se nibda l-ebda gwerra taħraq kontra l-Amerika, kien sostna Gorbachev, il-President Amerikan dlon kwieġeb. Nistgħu nirrikonoxxu li ħassaltan il-paċi u bdiet hawn f'Malta. Brabta ma' 30 anniversarju ta' din il-laqgħa storika saret kommemorazzjoni li fiha tkellem il-Ministru għall-Affarijiet Barranin, Carmelo Abela. Il-Ministru Abela innota kif l-għażla li ż-żewġ superpotenzi għażlu lil Malta biex jagħmlu din il-laqgħa hija simbolika minħabba l-pożizzjoni ġeostrateġika ta' pajjiżna fil-qalba tal-Mediterran. Iżda wkoll minħabba l-politika tan-newtralità ta' pajjiżna. Huwa qal kif Malta ilha 20 ta' snin bil-vokazzjoni tagħha bħala pajjiż newtrali fit-tfittxija tal-paċi u tal-prosperità permezz ta' dijalogu u diplomazija. Il-Ministru Abela qal kif pajjiżna dejjem fittex li jservi bħala bennejn tal-pont bejn il-Lvant u l-Punent u t-Tramuntana u nofsinhar. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.